Pajizna fl-ħarsija reġistra 45 kaxdit ta' COVID-19 fil-waqt li fiq 67 persuna mill virus il-kazijiet attivi f-Malta s-seja u għal-400. Fortunatament, fl-ħar 24 sija ma kena l-ebda mewta kaġun tal COVID-19 biex la monta vitmi baqa dak ta' 413. Min marzu tal 2020 l kena ta' koronavirus f-Malta la li

bejn 2 u 3 saru luft taktar min 1500 swap test fil-waqt li dawk li ħadu t-tini dozi tal-vaċin issa jammontaw għal 100.000 2.535. Intant, l-autoritajiet ta', ta s-saxħa publika għabru li s r-Renju Unit madux jitqis fil zona ħamra għalli vjagġar u si jiddaħal żona zona oranġo. Kull persuna li jieġi minn xi pajis elenkat fil-lista oranġo għandi jiprofdi PCR test negativ ma' mul mux aktar minn 72 sija qabel il-waslatijaw f'Malta, min ma' jiprovdic dan il-test għal-COVID ikun sottomess għall-testijar f'Malta u jistaw ikunu soġġetti għal-kwarantina.